Il-Gvern qed ikompli webbes rasu minkejja l-karba tal-anzjani xorta se jibqa' għaddej bit-twaqqih tad-dar tal-anzjani ta' Bormla. F'diskors ta' kważi 20 minuta fil-Parlament, il-Ministru responsabbli mill-anzjani Ġottje Nabela ma qal xejn konkret dwar x'inhuma l-pjani tal-Gvern għal din id-dar tal-anzjani. Dan wara li fl-aħħar ġranet l-anzjani li jgħixu f'din id-dar kienu avżati li se jkunu rilokati fid-djar oħra minħabba li se jsiru xi xogħlijiet. Ġottje Nabela tkellem dwar l-istandards fid-djar għall-anzjani u qal li hemm xnijat u gideb li l-Gvern irid b'kapriċċ jagħlaq id-dar għall-anzjani ta' Bormla. Sostna li hu kien marbut mal-Kottonera għax hu ommu talmu jowmu fil-Kottonera. Jiena parti mill-familja tiegħi hija fil-fatt mill-Kottonera u mistess kienet qatta sjuf sħaħ fil-Kottonera talmet Tomem, jiena l-istess. Għalkemm qal li jifhem id-dispjaċir ta' dawn l-anzjani li issa se jiġu rilokati, stqar li ma jistax jaċċetta t-telefonati u l-messaġġi li rċieva personalment ta' nies igergru fuq din id-deċiżjoni li ħal gvern ta' Roberta Bela. Ma nistax naċċetta it-telefonati u l-messaġġi li jirċivej dal-aħħar. X'qed tivvinta? X'ħataqla? Ma kinux qiegħdin ma jridux jiċċaqalqu. Dil-battikata kollha għaliex qed toħodha. Dan mhux mill-Kottonera joqogħdu l-Kottonera. Le, skużawni. Jiena dan it-tip ta' raġunament ma naċċettax. Il-Partit Nazzjonalista min-naħa tiegħu insista fis-sqarrija li huwa insult li l-Ministrijiet fil-Parlament li l-anzjani ħarġu jipprotestaw sempliċiment għaliex ġew imxewxa. L-inxewxu l-iktar vulnerabbli fis-soċjetà tagħna dik qed nitbissem imma dik ma naċċettajiex. Li aħna nxewxu lill-anzjani vulnerabbli tagħna u mbeżżawhom mill-progress. Marija Franca Lanza, Annet News.